Snida program ta' 129 miljon euro għall-iżvilupp rurali f'Malta, kofinanzjat mill-Fond Agrikolu Ewropew għall-iżvilupp rurali. Dan wara li x-xar li għadda kien approvat mill-Kummissjoni Ewropea. Fondi li se jintużaw biex is-settur tal-bidja jkun aktar kompetittiv u biex jitwettaq program ta' żvilupp aktar bilanċjat fiż-żoni rurali. Barra minn hekk permezz tal-programm jitjib l-immaniġjar sostenibbli ta' riżorsi naturali kif ukoll azzjoni fuq il-klima u t-tisħiħ tal-ekosistemi. Fid-diskors tiegħu id-Deputat Prim Ministru Louis Grech saħaq li l-fondi Ewropej jolqtu direttament liċ-ċittadin kif se jagħmel dan il-programm li huwa mirat lejn industrija li tipprovdi impjigi lill-aktar minn 3,000 bidwi. Huwa qal li l-agrikoltura hija intrinsikament marbuta mat-turiżmu u l-ambjent. U l-programm għall-iżvilupp rurali fih prioritajiet ekonomiċi u ta' valur kbir. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Ian Borch tkellem dwar diversi sfidi li se jkomplu jiġu indirizzati permezz ta' dan il-programm fosthom l-istat imwieri ta' riżorsi tal-ilma li m'għandux jiġi sottovalutat, it-taħriġ b'enfasi partikolari fuq l-innovazzjoni u t-teknoloġija kif ukoll il-fondi li se jiġu allokati lil madwar 60 żagħżugħ sabiex jibda karriera fil-bidja. Permezz ta' dan il-programm se jsir ukoll modernizzar ta' madwar 120 razzett b'enfasi fuq is-sostenibilità. Minħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Bidja Rodrigo Galdes saħaq fuq il-mira tal-Gvern li mill-kwantità f'dan is-settur jgħaddi aktar għall-kwalità aħjar fil-prodott finali. U elenka wkoll kif dan il-programm mistenni jindirizza l-isfida tal-immaniġjar tal-iskart. Il-programm se jipprovdi appoġġ lill-bdiewa biex ikunu jistgħu jagħmlu investimenti fil-waqt li jgħin fil-proċessar ta' prodotti agrikoli u fl-afforestazzjoni. Permezz tiegħu mistennija wkoll jittibu l-aċċessibilità, l-użu u l-kwalità tal-ICT f'żoni rurali.